F'pajjiżna hawn mijiet jekk mhux eluf ta' persuni li għalihom il-ġimgħa mqazza hija l-aktar ġimgħa importanti. Mijiet jipparteċipaw fil-purċissjonijiet tal-ġimgħa l-kbira li jispikkaw f'numru ta' lokalitajiet madwar Malta u Għawdex. Fis-sagristija tal-Knisja ta' Ġiesu l-Belt iltqajna mal-aħwa Bonello, erba' aħwa li għandhom għal qalbhom il-ġimgħa l-kbira u li sena wara l-oħra l-erba' li huma ta' Romi ħejju l-make-up u x-xahar ta' 20 ta' karattri. Aħna bħalissa qegħdin nippreparaw għal purċissjoni li toħroġ mill-Knisja ta' Ġiesu fil-Belt. Fil-fatt bħalissa qegħdin nagħmlu l-make-up tal-karattri li jakkumpanjaw il-vari. Sa minn xkunitom l-erba' aħwa kienu involuti f'dan ix-xogħol. Konna naraw il-papa jagħmel da xogħol, jiġifieri pageants vari u purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira bajna issu middu konna tfal. Dejjem nagħmlu l-istess affarijiet speċi ta' kull sena. Innutajna id-dettall fl-irtok fuq uċuħ il-karattri. Bħalissa qiegħed nisfuma u bażikament naqqad il-make-up kollu biex ma jidhirx fejn tkun għamilt ix-xogħol tiegħek bażikament biex iġi uniformi fuq il-karattru ta' Barabba. Anka id-dettall fid-daqna ta' kull karattru differenti. Skont il-karattru normalment id-daqna is-segwi ikun San Pietru jkun mod, ikun xmun tat-tempju tkun daqna kbira ta' fimt. Barabba dejjem inħobbu nsawtuh daqsxejn. Kemm iddumu fuq kull persuna? Jiddependi mill-karattru, ġifri iktar ma tkun daqna kbira iktar iddum ovvjament. Fil-fatt bħalissa nagħmel il-Pietru. Ovvjament ġifri però dejjem għandek dik il-kwart 20 minuta fuq kull wieħed. It-ħejjiet jibdew sa minn ġimgħat qabel bix-xiri tal-prodotti u l-materjal u jibqgħu għaddejjin sa ftit minuti qabel toħroġ il-purċissjoni. Tkun problema jekk iġi tard, pereżempju li bil-forsi tagħmillu daqna u ikun wasal il-ħin biex noħorġu aħna wkoll. Però sissa dejjem ġifieri mar kollox kif pjanat. Noqogħdu magħhom tipo naraw li kollox jaqpa' in order għax ħafna drabi jkun ir-riħ u hekk alla volja nagħmluhom sprays u kollox. Xorta ġifieri imma nobxu magħhom ġeneralment ikunu kollox jaqpa' sewwa. Il-parteċipanti jibdew jinġabru sa minn kmieni. Dan il-parteċipant beda jħejji sa minn 3 sigħat qabel il-purċissjoni. Primarjament, apparti l-bies, l-iktar li jieħu ħin huwa l-irtok. F'purċissjoni b'madwar 300 parteċipant ma jonqsux 20 ta' kostumi. Għandek ħafna kostumi u għax għandek kemm tal-epoka tal-Antik Testament, kemm l-epoka tal-Ġdid Testament. Nestimaw li dejjem għandek qarbu qrib il-100 bejn tfal, personaġġi, fratelli, eċetera, eċetera. Mario Frendo, għal Net News.